L-Assoċjazzjoni tal-Kirurgi sostniet li l-Union tal-Infermiera u l-Qwiebel l-MUMN għandha terfa' r-responsabilità fuq spallità għall-azzjonijiet industrijali li qed tagħmel u li bihom qed toħloq dannu għall-pazjenti. L-assoċjazzjoni li tirrappreżenta lill-kirurgi sostniet li l-ebda operazzjoni ma tħassret jew twaqfet ħesrem minħabba li xi kirurgu jew konsulent mediku ma kienx hemm. Għal kontrarju dan seħħ għax l-infermiera waqfu jaħdmu minħabba azzjonijiet ordnati minn Pawlu Paċ, il-President tal-MUMN, li mhux jaqbel mal-proposti tal-Gvern dwar ftehim kollettiv ġdid. Aktar qabel Pawlu Paċ tal-MUMN sostna li hemm pazjenti milquta fl-operazzjonijiet u tefa' l-ħtija fuq il-konsulenti li skontu jitilqu f'nofsinhar u jkomplu bil-prattika privata. Madankollu mal-Assoċjazzjoni tal-Kirurgi naqdet l-Assoċjazzjoni tat-Tobba il-MAM li qalet li żewġ terzi tal-konsulenti illum għandhom kuntratt li bih jaħdmu biss fl-isptar pubbliku u mhux bil-prattika privata tagħhom. Il-MAM qalet li l-appuntamenti tal-operazzjonijiet illum huma mimlija fis-settur tas-saħħa u jibqgħu sejrin sas-sitta ta' filgħaxija b'konsulenti mediċi lesti jibqgħu jaħdmu anki sa 8 ta' bil-lejl. Il-MAM qalet li Pawlu Paċ missu jara li l-membri tal-Union li jmexxi jifhmu li d-direttivi tal-Union ma jfissrux li pazjent li jsofri dannu minħabba l-azzjonijiet industrijali ma jistax ifittex bil-qorti lil dak l-infermier li qed jistrajkja.